Għalkemm fil-grupp parlamentari nazzjonalista tal-Ġimgħa diskussjoni dwar il-koalizzjoni kienet waħda skomda, l-ikbar dibattitu kien dwar il-liġi taż-żwieġ. Fil-grupp parlamentari nazzjonalista kien hemm min qal lil Simon Busuttil li bħal ftehim tal-koalizzjoni u ddikjara vot favur il-liġi taż-żwieġ bejn persuni tal-istess sess mingħajr ma kien jaf x'se jkun propost. Fil-fatt, il-grupp parlamentari ħaseb li se jkun hemm bidla biss fl-isem tal-Unjoni Ċivili, imma il-Gvern ippropona bidla fl-att dwar il-liġi taż-żwieġ, għax inkella kienet tinħoloq sitwazzjoni fejn ikun hemm żewġ liġijiet taż-żwieġ. Deputati nazzjonalisti xejn huma komdi b'dan, anke jekk aċċettaw li jivvotaw iva. Kienet il-gazzetta kulħadd li żvelat dawn id-dettalji li rrapportat dwarhom ukoll Times of Malta tal-ħadd. Saħansitra Times of Malta rrapportat li hemm numru ta' deputati parlamentari illi rridu free vote dwar is-suġġett għaliex skont huma l-liġi tmur kontra il-mandat illi għandu il-Gvern. Fil-fatt jirriżulta li għalkemm se jivvutaw favur dawn id-deputati għamluha ċara li se jkunu qed iresqu emendi. Id-diskussjoni dwar x'għandu jagħmel il-Partit Nazzjonalista dwar il-liġi li se tibda tkun diskussa mit-tnejn spiċċat ukoll diskussjoni dwar x'għandu jagħmel il-Partit Nazzjonalista minn issa il qudiem fuq temi marbuta mal-libertajiet ċivili. Deputati ta' esperjenza notaw fil-grupp kif kien Simon Busuttil l-ewwel illi iddikjara li kien se jivvota favur din il-liġi. Bittama li l-Partit Nazzjonalista jirkupra xi ftit mill-appoġġ li tilef wara il-vot tal-Unjoni Ċivili. Dan qabel kien lest il-manifest elettorali. Kien hemm deputati li għamlu ċara kristall u li qalu li għalkemm kontra qalbhom se jkollhom jivvotaw favur għaliex hemm impenn elettorali li m'opponewx f'mument ta' kampanja elettorali. Però jridu li qabel jieħu deċiżjonijiet simili, il-Partit Nazzjonalista jibda jagħmel diskussjoni biktar serjetà. Der ċar l-appoġġ ta' grupp mhux żgħir ta' deputati ħsieb li esprima iktar minn darba l-eks Ministru Tonio Fenek biex it-tmexxija l-ġdida terġa' tiskopri l-eruq li fuqhom inbena l-partit magħruf għas-sejħa Religio e Patria. Kienu diversi d-dikjarazzjonijiet fil-grupp li kien inutli li Simon Busuttil prova jidher bħala l-iktar liberali għaliex dan ma sewa xejn u għalhekk hemm bżonn li l-partit ma jinjorax l-appoġġ tradizzjonali tiegħu. Naturalment id-deputati kienu mfakra li dak ma kienx l-iskop tal-laqgħa u fl-aħħar mill-aħħar instab kompromess li jivvutaw favur il-liġi li se jimbotta l-Gvern minn nhar it-tnejn anke jekk uħud kontra qalbhom.